tad-dawl u l-ilma u n-nuqqas ta' ħaddiema mħarġa huma żewġ ostakli għat tkabbir ekonomiku f'pajjiżna. Dan intqal mill-General Workers Union u l-Union ħaddiema maqudin waqt li kienu qed jikkummentaw dwar is-sitwazzjoni ekonomika f'pajjiżna. Bl-aħħar ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali juru ċar li Malta daħlet f'riċessjoni ekonomika għax ilha ma tara tkabbir ekonomiku tul dawn l-aħħar 6 xhur. Skont il-General Workers Union, il-familji Maltin u Għawċin għadhom qed iħallsu kontijiet għoljin tad-dawl għax il-Gvern ma ħax id-deċiżjonijiet fuqhom u ma investix f'impjanti ġodda tal-power station li huma aktar effiċjenti. Nuqqas stazzjoni li se twassal għal tnaqqis fit-tkabbir ekonomiku għax il-familji u n-negozji mhux qed jibqalhom flus fil-but minħabba l-ispejjeż. Meta għolow il-tariffi tad-dawl u l-ilma laqtet bot l-industrialist. Orat kif ikoll il-konsumatur. U dik hija xi ħaġa li teffettwa fil-kompetitività tal-pajjiż. Kara kif akkar kif 3 industrijalisti ewlenin f'pajjiżna saħħu li ma jinvestux aktar minħabba l-kontijiet tad-dawl. Skont l-istess Union, il-Gvern qed jonfoq flejjes kbar biex jibni parlament ġdid, meta l-prijoritajiet tiegħu għandhom ikunu fuq sma oħra. Li għandna nieqes pjan strateġiku holistiku għal kull settur tal-ekonomija. X'direzzjoni ħanieħdu? X'direzzjoni ħanieħdu? X'direzzjoni ħanieħdu fejn rigward l-investiment, fejn rigward l-enerġija, fejn rigward it-turiżmu. Problema oħra l-ekonomija f'pajjiżna hija nuqqas ta' ħaddiema mħarġa li għandhom ħiliet biżżejjed biex ikunu jistgħu jagħmlu qlieħ xieraq. Josef Vella, is-Segretarju Ġenerali tal-UHM, jgħid li dan qed jinfluwenza b'mod negattiv il-produttività. Għandna nuqqas ta' high-end skill jobs. Tajjeb, għandna wkoll il-workforce tagħna li mhijiex ittrenjata ħafna, mhijiex mogħtija l-skills li għandha bżonn. Jekk mhux se nollu dak it-tip ta' investiment, tajjeb, allura bil-fors li ma ħankunu qegħdin nilagħbu man-nar. Fil-fema tal-UHM, il-Gvern irid jibda minnu fih ħarreġ il-ħaddiema bit-tama li din tkun iċċavetta biex ninqalgħu mir-riċessjoni ekonomika.